Il-qagħda ekonomika b'saħħitha f'pajjiżna ir-raġuni għaliex hawn ma jittieħdux miżuri li jnaqsu b'mod drastiku l-ispiża fil-pensjoni kif qed jiġri bħalissa fl-Ewropa. Dan kien is-sentiment espress minn żewġ ministri Michael Falzon u Clyde Caruana li huma responsabbli mill-politika soċjali, il-familja u l-finanzi rispettivament. One News tkellem magħhom fid-dawl tal-fatt li l-pajjiżi kbar Ewropej bħal Ġermanja li minħabba l-istat tal-finanzi pubbliċi tagħhom qegħdin jażlu li jollu l-età tal-irtirar u jew iżidu kontribuzzjonijiet dovuti mill-ħaddiema. B'differenza l-esperti f'pajjiżna bħal dawk li ħadmu fuq l-aħħar rapport strateġiku tal-pensjonijiet qed jgħidu li pajjiżna m'għandux jieħu tali miżuri drastiċi kif rimarka il-Ministru għall-Politika Soċjali. Kif isir u obbligu statutorju anke ġie ppreżentat ir-rapport tal-Pension Strategy Group u minn hemm il-konklużjonijiet huma li pajjiżna iva dak li huwa l-futur qarib ħanajdek hemm għandux bżonn li jieħu l-passi drastiċi li rajna pajjiżi oħrajn. Pajjiżi oħrajn insemmi l-Ġermanja bħala eżempju b'ebda disrispett. Qegħdin imorru għal 70 sena li wieħed irid ikollu jalaq 70 sena biex ikun jista' jirtira. Pajjiżna l-età tal-irtirar hemm commitment ta' dan il-gvern illi mhux se tolaq. U naħseb li l-commitments li għamilna dejjem onorajnihom. Dan is-sentiment pożittiv wassal ukoll biex fl-aħħar kampanja elettorali l-Partit Laburista propona aktar miżuri li se jsaħħu l-qagħda finanzjarja tal-pensjonanti. Fost dawn hemm iżjeda ta' 50 euro fil-ġimgħa fil-pensjoni tul il-leġislatura, it-titjib fil-pensjoni tar-romol biex tkun ekwivalenti għal dik tal-persuna li tkun ġiet nieqsa u l-bonus tal-għolli tal-ħajja ugwali għal kulħadd mis-sena dieħla. Iżda differenza fil-mod li l-gvernijiet qegħdin iħadmu l-politika soċjali tagħhom tirrifletti l-qagħda ekonomika tal-pajjiż. Dwar dan tilabna reazzjoni mill-Ministru għall-Finanzi. Għandek ekonomiji illi mhux qed joħolqu l-ġid barra u fl-istess waqt is-sitwazzjoni finanzjarja tal-gvern sejna lura. Mela allura daw il-gvernijiet qed jaraw kif ser jagħmlu biex inaqsu l-piżijiet fost il-grupp li qed iduru għalihom huma l-pensjonanti. Fil-każ tagħna da mhuwiex il-każ, anzi kif edna propju fil-manifest tagħna il-pensjonanti tintuhom ċertu garanziji li ma garanziji eventwalment iridu nibdew nsarfuhom mill-ewwel budget propju.